L-ewwel nett hija dejjem grazzi għalija li jkolli ċans li nisma'. Għax kull fejn imur irrid nitħadded. Imma niżoħar l-Alla li kelli ċans li nisma' lil Monsignor Guder dak id-diskors li kien qed jisfidana ħafna u anki dan il-dokumentarju jidhirli li rridu naraw ftit kif inferxu iktar bħala l-ewwel toma ta' Konċilju Vatikan it-tieni. Hekk li xtaqt ngħid żewġ sibijiet dwar il-ġarar tal-fuħħar. Hekk li kont għażilt din it-tema darba minnhom minn sena. U żewġ sibijiet hekk li ġieli f'moħħi hija l-ewwel nett li dawn il-ġarar huma magħmulin minn fuħħar. U fuħħar huwa don ta' Alla, it-tafal, u xogħol il-bniedem mill-kien. U Alla l-imbierek meta jagħmel xi ħaġa fid-dispożizzjoni tiegħu dejjem jgħaqqad id-don tiegħu flimkien max-xogħol tal-bniedem. Pereżempju fl-Ewkaristija ma għażilx iż-żbul biex nieklu għażel il-ħoss. Fl-Ewkaristija ma żilx l-għeneb imma għażel l-inbit biex fih ikun hemm il-preżenza tal-bniedem. U din naħseb allura ir-rwol li jiena ħsibt fil-ġarar tal-fuħħar huwa proprju li nifhmu l-istorja kif Alla l-imbierek irid jagħmilha. Minn ħalaq il-bniedem Alla l-imbierek irid li jkkoopera miegħu. L-istorja tal-ħolqien mhijiex Alla u l-ħolqien. Alla mal-bniedem li jmexxi l-ħolqien. Ġaratnu u wara dik l-istorja li nafuha bħala l-Arka ta' Noe, Alla l-imbierek kellu sfida kbira. U l-sfida kbira kienet li issa kellu jikkoopera mal-bnedmin li tinbih. Mhux bħal fl-istorja ta' Adam u Eva qabel ma timbu. U Alla l-imbierek ħada din l-sfida. U jrid jikkopera anki magħna l-bnedmin biex il-grazzja tiegħu tkun dejjem tgħaddi kif qalilna il-Pont Monsignor Guder tgħaddi permezz tal-bniedem. Ma nafx hekk qatt irriflettejtu li kull grazzja li nieħdu aħna neħduha permezz ta' ħaddieħor. Jiena nisqof għaliex Monsignor Merċi għatan il-grazzja. Meta marru l-erru, il-grazzja li ma ntax inqara li l-nifsi. Il-grazzja tittati bil-fors permezz tal-medjazzjoni ta' bnedmin oħrajn. U allura qed ngħid dan biex nifhmu. Alla jrid isalva d-dinja mhux waħdu, imma bil-kooperazzjoni tagħna. Meta jiena nitgħażem xi ħaġa, il-mulej qed innaqqas bil-ċans li l-grazzja tiegħu tkun tista' titħaddem u tixterret permezz tal-fom tiegħi, permezz tal-ħidma tiegħi. U din hija l-ewwel riflessjoni li xtaqt li naqsam magħkom. U tejjew nifhmu d-dinjità tal-appostolat. Nista' ngħidha din mingħajr ir-rwol tagħna Alla ma jista' jagħmel xejn. Kieku ħadd mill-apostli ma qallu iva, ma kienx tifforma l-Knisja mhux bidiritu. U nifhmuha din teoloġikament għaliex biex jidħol fil-bniedem Alla ma jimponix. Alla jipproponi, il-bniedem jgħidu iva u permezz ta' iva mbagħad Alla jkun jista' jitmexxa fid-dinja kollha. Din hija l-ewwel sib li xtaqt li naqsam magħhom. It-tieni sib li xtaqt li naqsam proprju fuq il-ġarar tal-fuħħar hija proprju l-fuħħar. Għax il-fuħħar huwa dajjef. M'għandux saħħa jitkisser malajr. U naħseb din hija t-tieni riflessjoni li nagħmlu. Alla ma jiddejjax għaliex ifittex il-kooperazzjoni ta' bnedmin li huma ġarar tal-fuħħar. Kapaċi jiżbaljaw, kapaċi anki jitkissru. Imma l-importanti kif ngħixu din ir-realtà. Darba kien hemm San Pawl, tiftakru kellu x-xewka ġismu, u San Pawl dar lejn il-mulej u fittex il-ħafifa. Mulej neħħeli daw il-problemi kollha,
Taf kemm nkunu rajt jienu. U tiftakru x'kienet it-tweġiba tal-Mulej Ġesu. Il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Ara mbagħad jagħmel ir-riflessjoni. Jiena b'saħħti jgħid San Pawl meta jiena dgħajjef. Ir-raġuni għaliex, meta jiena b'saħħti naħseb li kollox ġej minni. Meta jiena naraf li jiena dgħajjef indur lejh. Biex jum mbagħad ikun is-saħħa tal-appostolat tagħna. Ara tieni riflessjoni li nagħmlu hija imma kemm mill-appostolat tagħna huwa frott tad-djufija tagħna li permezz tagħha dorna lejn Alla. U kemm mill-appostolat tagħna huwa appostolat għaliex naraw is-suċċess fih. Semmija wkoll Don Anton permezz ta' Madre Teresa. Allora tieni riflessjoni hija din id-djufija tagħna għall-Nisrani m'għandha qatt tkun okkażjoni biex naqtaw qalbna, hija okkażjoni biex nitolbu iktar. Hija okkażjoni biex ngħidu mulek, int trid taħdem issa, għax aħna sibna pont, sibna tarf, wasalna fit-tarf, ma nafux kif nimxu iktar. Mela dan huma żewġ sibijiet li xtaqt li naqsam magħkom illum lestu għal din is-sena tal-fidi, diġà dan huwa xi ħaġa li jgħinna ħafna, u din is-sena tal-fidi tkun sena ta' fidi vera. Jiġifieri ta' fidi li tidħol fil-fond tal-qalb tagħna. Hija sena li trid tbiddilna li fidi trid tbiddilna in-nuċċali tal-ħajja tagħna. Il-fidi mhix għax nemmen falla wieħed fi 3 persuni, eccetera, le. Hija li tbiddel in-nuċċali tiegħek tibda tħares kollox minn għajnejn Alla. Kemm hu sabiħ. Il-bnedmin tibda tarahom minn għajnejn Alla. L-ambjent ta' madwarna tibda tarah kollox minn għajnejn Alla. Dik il-fidi għax tkun taf il-kelma u taf kif il-nuċċali tiegħek huwa ffurmat. Nitlob il-mulejek li l-kol aħna din is-sena li hija sena ta' grazzja kbira naqduha u verament inħalluha tiddilna. Grazzi.